Iż-żieda fil-prezz tal-ħalib lokali hija t-tieni waħda li esperjenzajna din is-sena, żieda li se tkun qed tiekol sew il-kola li ħabbar il-Gvern fil-Baġit. Mill-ġimgħa d-dieħla l-ħalib normali ta' litru se jogħla bi 15-il ċenteżmu, żieda li bla dubju se tkun daqqa għal diversi familji anzjani, koppji żgħażagħ li għandhom tfal żgħar u dawk illi bil-fors iridu jxorbu ħalib lactose free. Il-prezzijiet il-ġodda se jidħlu b'effett mill-ġimgħa 22 ta' Diċembru bil-kumpanija Malta Dairy Products tajt illi dawn qed jirriflettu żiediet sinifikanti fl-ispejjeż tal-produzzjoni u tal-operat. Il-prezzijiet il-ġodda tal-ħalib lokali se jollew b'dan il-mod. Ħalib ta' litru li kien euro issa ġie euro 15 ċenteżmu. Ħalib bi 2.5% xaħam ta' litru ukoll ola bi 15 ċenteżmu u ġie euro 15 ċenteżmu. Ħalib xkumat ta' litru kien euro u ġie euro 15 ċenteżmu. Ħalib lactose free ta' litru kien euro 25 ċenteżmu u ġie euro u 40 ċenteżmu. Ħalib bi 2.5% xaħam ta' nofs litru illi kien 58 ċenteżmu issa ġie jiswa 66 ċenteżmu. Ħalib xkumat ta' nofs litru illi kien 58 ċenteżmu ġie 66 ċenteżmu. Dan fil-waqt illi ħalib lactose free ta' nofs litru illi kien 70 ċenteżmu issa ġie jiswa 77 ċenteżmu. Fi stqarrija l-Malta Dairy Products qalet li huwa imperattiv illi taġġusta l-prezzijiet kif xieraq biex taħseb għas-sostenibilità tal-kumpanija fil-waqt li tiżgura futur favorevoli għar-raħħala lokali u l-ħaddiema tagħha. Il-Malta Dairy Products qalet ukoll illi din ma kinitx deċiżjoni faċli.